Illum nikkommemoraw il-ħajja ta' Pier Giorgio Frassati. Fejn ikun hemm ħafna sfidi kien jidħlilhom. Anki li jitla mal-muntanji, dawn il-muntanji tal-Alpi fihom seħer. Kull jum li jgħaddi inħossni ninġibet aktar lejhom. Jekk il-ħin tal-istudju jippermettili, irrid ngħaddi ġranet sħaħ fuq il-muntanji, nixrob dik l-arja pura li tani l-mulej fil-ħolqien. Le, Pier Giorgio Frassati ma kienx bniedem li jiddejjaq. Veru li kellu temperament sa jisplodi u sħabu bidlulu ismu minn Frassati għal Frakassati għax kollox kien jagħmel b'ħafna entużjażmu. Lill-ħabiba tiegħu kitbilha: Alla qasam ħajjitna tassew tajjeb għax tagħna żmien ferrieħi u warajh żmien ta' serjetà. Kien iħobb il-muntanja u kien jiġġennen għall-baħar ukoll. Kien isuq iż-żwiemel, kienet toġbu l-karozza, il-fotografija, ir-rota, il-ferħ u xi ċajtiet li jkattru l-biberija. Ħadd ma kien jiddejjaq miegħu. Dan iż-żagħżugħ mimli enerġija bid-bissima dejjem miftuħa. Twieled fil-belt ta' Torino, maftuħ is-seklu fis-6 ta' April 1901, propju f'Sibt Lejt ta' dik is-sena. Il-familja ta' Pier Giorgio kienet waħda tagħmilha tajjeb. Il-papa tiegħu Alfredo kien personaġġ importanti. Kien avukat u kien proprjetarju u direttur tal-ġurnal La Stampa, l-iktar ġurnal imxerret u moqrif Torino ta' żmienu. Fis-sena 1913 ingħażel senatur tal-Gvern Taljan u fl-1921 sar ambaxxatur tal-Italja fil-Ġermanja. Il-mama tiegħu Adelaide kienet pittriċi magħrufa. Il-familja kienet tinkludu wkoll lill-oħtu Luċjana li twildet sena wara Pier Giorgio u li kienet tħobbu ħafna u dejjem tkun miegħu. Meta Pier Giorgio kien għadu tifel, kien jieħu l-iskola bil-qalb, imma l-iktar li kienet toġbu kienet il-kumpanija ta' sħabu. Kien iħobb dakla ta' tfal, il-ġirja mat-toroq ta' Torino flimkien ma' oħtu li kien iżommilha idea. Dan kien għal-qalbu iktar mill-istudju li ma damx ma' soħabhom ibsa. Il-ġenituri ta' Pier Giorgio ma kienux mitħla ħafna tal-Knisja. Allura min għallem lil Pier Giorgio jara żbuħija ta' Alla fil-ħlejjaq tiegħu? Iva, kienet in-nanna Linda. Bidejh fidejn in-nanna, daħal għall-ewwel darba isellem lil Ġesu fil-Knisja, fejn hemm fjamma ħamra tixel f'ħafna skiet biex turi li Ġesu qiegħed hemm. Pier Giorgio tgħallem jiltaqa' ma' Ġesu fi 3 postijiet: fil-Vanġelju, fl-Ewkaristija u fil-Faqar, xi ħaġa li baqgħet fih tul ħajtu kollha. Jum wieħed tiftakar tajjeb oħtu Luċjana
Pier Giorgio u l-papa tiegħu sabu fuqhom wieħed fqir, imlibbes imqatta, li ħareġ idejh u qalilhom biex jagħtuh xi ħaġa għax kien bil-ġuħ. Il-papa qal lil Pier Giorgio fis-sakra miskin dan u ġibdu għalon it-triq. Imma Pier Giorgio waqaf għal ftit u f'wiġġ dak il-fqajjar raġuh ta' vera u beda jinej u jibki. Iva xi ġralek, staqsih missieru. U tfajjel Pier Giorgio qallu, ġi Ġesu u inti keċċejtu. U tant dam jitnikket li l-missier fl-aħħar ra min kien tassew dak ir-raġel. Sab li kien vera fqir u batlu l-għajnuna. Min wiċċu kienet donna toħroġ ċerta tjubija u simpatija lejn il-ħwejjeġ żgħar u sempliċi, lejn il-ħwejjeġ tajba li ħalaq Alla. Kull min jersaq lejh seta' jserraħ rasu mit-tjubija tiegħu kif jixed il-ġardinar tal-villa li kien bniedem li ma jemmem xejn. Imma li Pier Giorgio kien iqajmu b'ħafna prudenza kull filgħodu u jieħdu miegħu il-Knisja għal quddiesa fis-santwarju li ma kienx wisq il-bogħod. Missieru, is-senatur Frassati, kien irawwem f'uliedu dawk il-valuri sbieħ li kien jemmen fihom hu. Sens qawwi u sabiħ tal-ħajja, rispett lejn ix-xogħol u attenzjoni stretta lejn id-dover. Il-familja mhux kollox kien jimxi perfett fiha, sikwiet kien jinqala nuqqas taqbil bejn il-papa u l-mama. Mhux l-ewwel darba li kienu jiklu l-pranzu tagħhom mingħajr ħadd ma jkellem lil ħadd. Kien fl-10 ta' Ġunju 1915 li Pier Giorgio għamel il-Griżma, dak is-sagrament li għamilna nsara perfetti u soldati ta' Ġesu, kif kien jgħid il-katekiżmu li kien tgħallem bl-amment. L-Italja minn 17 il-ġurnata qabel kienet daħlet fi gwerra, l-ewwel gwerra dinjija. Allura Pier Giorgio seta' jefhem tajjeb xi jfisser li tkun soldat, kemm irid jikkumbatti. Kien baqalu biss 10 snin oħra ta' ħajja. Rid li jgħix ħajtu fil-linja tal-battalja bħala soldat ta' Ġesu. Kien sensibbli dejjem iżjed tal-proxmu tiegħu. Darba meta l-purtinar tal-iskola fetaħ il-bieb għat-tfal, daħlu jiġru b'ħafna storbju kif kienu jagħmlu dejjem. Imma Pier Giorgio intebaħ li fuq wiċċ il-purtinar kien hemm dwejjaq kbar. Xi ġralek? Staqsih. Kien mietlu l-uniku tifel li kellu, żagħżugħ ta' 14-il sena. Pier Giorgio baxxa jnejh u qgħad ftit ma' ġenbu jipprova jsabru. Għall-oħrajn il-purtinar kien qisu ma jeżistix. L-affarijiet tiegħu bħala nisrani kien jagħmilhom b'mod spontanju. Fil-għaxija x'kien jifqu x'imkien għall-kien tal-lejl kien jgħid lil sħabu, niftehmu, jien innaddaf iż-żraben u intom tajdu r-rużarju miegħi. Ħadd ma kien jgħid le, fejn sa ssib ħabib bħal Pier Giorgio. Sempliċi fi kliemu u jgħidha mill-ewwel, hekk kien Pier Giorgio. Immint baħnan, staqsih darba wieħed,
Le wieġbu, jien sempliċement bqajt dejjem nisrani. L-iktar ħaġa li kien iħobb kienet li jagħti semu, li jipparteċipa. Kien jemmen li bħala Kattoliċi għandna nkunu organizzati sewwa. Inkiteb fl-Azzjoni Kattolika Taljana, kif ukoll fil-Federazzjoni tal-Istudenti Kattoliċi tal-Università, fil-Konferenza ta' San Vincenz de Paul u fit-Terz Ordni Dominikan. Imma ma kienx imur għall-laqat u jibqa' jħares. Kien bniedem impenjat u jagħti xhieda ta' twemminu. Ħabib tiegħu żagħżugħ kiteb hekk fuqu. Kull meta jkun hemm laqgħa ta' xi grupp ta' żgħażagħ, kont dejjem issibu hemm. Ukoll jekk missieru kellu ttama li jħalli f'idejh it-tmexxija tal-ġurnal La Stampa, Pier Giorgio kellu proġetti oħra f'moħħu. Meta ra id-batija enormi li kienu jbatu l-ħaddiema fil-minjieri, ma kienx kuntent li jitħassarhom, imma għamel għażla għal ħajtu li jsir professjonista. Irrid insir inġinier tal-minjieri, kiteb hu stess, biex inkun nista' nagħti lill-ħaddiema tal-minjieri lil Ġesu. Bħala qassis dan ma nistax nagħmlu, imma bħala lajk nista'. Imma l-istudju kien xi ħaġa jibes għalih. Malli jqum filgħodu jinħasel bl-ilma kiesaħ. Iqaxxar il-leħja għax ommu kienet tħobb tajru li kien bil-leħja kbira. U f'vuċi ħoxna u tirbombja kien jirrepeti il-formoli tal-fiżika. L-istudju kien jibes imma kellu rieda tal-azzar. Il-karità li kien jagħmel kienet iżżidlu l-ħin tal-ġurnata. Kien jasal fl-ibad irkejjen tad-djar biex iwassal l-għajnuna, flus, mediċini u naturalment xi tbissima. Kien jorganizza djar, ifittex l-impjiegi, isir ners fl-isptar tal-Kottolengo, joffri xi bukkett fjuri għal xi raġuni importanti, isib ix-xogħol u l-kuraġġ għal min joħroġ mill-ħabs. Il-karità għalih kienet xi ħaġa ma tieqaf qatt, bla ma joqgħod juri u bla ħsejjes. U ma kienx jinqeda bil-għana tal-familja tiegħu biex jagħti karità. Missieru ma kellux l-entużjażmu tiegħu biex jgħin lin-nies fil-bżonn. Anzi, minħabba f'hekk kien iħallih nieqes mill-pocket money. Kien jibża l-paga, jipprova jifranka minn kollox, anki mit-tram, kien imur l-iskola bil-mixi biex ma jonfoqx. Lil-fqar ma kienx jagħtihom biss il-flus u l-ħwejjeġ, kien joffrilhom id-bissima tiegħu, il-ferħ li ma jaqta' qatt. Jien mrat bi 3 tfal kmieni ħafna, qalet waħda mara għalmla, u ħsieb ta' 3 tfal. Kien jidħol id-dar b'tant rispett, isellem li ċkejkna Terezina, kien joqgħod bil-qiegħda u jistaqsi kif ġabu ruħhom it-tfal, u lili kien jimlini bil-kuraġġ u l-faraġġ. Il-ġenituri tiegħu u uħtu kienu jarawh joħroġ mid-dar kmieni kull filgħodu u jasal lura d-dar tard ħafna. Ma kinux jafu li kienet imur iżur il-foqra fi djarhom u darba l-papà telawlu. Darba Pier Giorgio ma daħalx fil-għaxija. Kien baqa' mas-sodda ta' wieħed marit. Missieru ħaseb ħażin u ċempellassa u anke l-isptar. Imbagħad fis-satejta bil-lejl sema' ċavetta ddur fil-bieb ta' barra
u hawn missieru sploda. Ħalli toqgħod barra bil-lejl u binar, ħadd ma jindaħallek, imma l-inqas ċempel. Papa, wieġbu Pier Giorgio minn taħt l-irsin, fejn kont ma kienx hemm telefon. Pier Giorgio fehem li dan kollu ma kienx biżżejjed u l-impenn nisrani jitlob aktar minn hekk. Għalhekk kien kiteb membru tal-Partito Popolari, il-Partit Kattoliku li kien għadu kemm twieled. Lanqas hawn ma rrid ikun miktub biss biex iżejjen, għalhekk lil oħtu kitbilha. Fimt li s-soċjal komuniżmu ma tirbħux bil-paroli u d-dikjarazzjonijiet u lanqas bil-karità, imma bir-riformi fis-soċjetà u billi tiddefendi l-klassi tal-ħaddiema. Dan l-impenn li ħa fuqu Pier Giorgio bil-fors kellu jqajjem reazzjoni fil-Partit Faxxista li kien għadu wkoll kemm twieled. Fit-22 ta' Ġunju 1924 xi żgħażagħ Faxxisti libsin qmis sewda daħlu fid-dar tal-Frassati. Imma kienu biżżejjed il-ponnijiet qawwija ta' Pier Giorgio u l-argumenti tiegħu biex ħarbu l-barra. Pier Giorgio l-ġellied kien l-istess Pier Giorgio li meta jiltaqa' ma' fqih u ma jsib ebda munita x'jagħtih kien jasal li jagħtih il-kolazzjon tiegħu. U min jaf kemm żagħżugħ f'aptitu biss seta' jifhem is-sagrifiċċju kbir li kien jagħmel biex jasal jgħaddi bla kolazzjon. Xejn m'għandix nagħtik ħlief dan, kien jgħid minn taħt l-irsin, imbagħad jistaqsih x'jismek, fejn toqgħod, xi bżonnijiet għandek. Kien ukoll Pier Giorgio li waqqaf is-soċjetà del tipi loxki mal-ħbieb tiegħu l-aktar ta' ġewwa. Dan kien il-mod kif setgħu jibqgħu ħbieb tal-qalb u jibqgħu fl-allegrija. Fosthom dejjem kien hemm il-ħabib għax kif kiteb hu stess lil sħabu. Nistgħu nitferxu imma qatt ninfirdu għax taqqadna flimkien il-fidi. Pier Giorgio kien jgħaddi l-jili sħaħ f'adorazzjoni quddiem it-tabernaklu fil-Knisja żgħira ta' Santa Marija di Pjazza u kien jitlob dejjem fit-toroq, fil-ħarġiet li kien jagħmel fil-kampanja u kull meta kien ikollu ftit ħin liberu. Dejjem b'dik id-dibissima fuq xuftejh, anki jekk ikun għaddej minn sofferenzi moħbija. Darba tefajnieh fuq Lawra, tfajla kwieta mill-grupp li kien fih. Ried li jaħsbu biex jitarsu, imma malli ppreżenta lill-ġenituri tiegħu mill-ewwel opponewlu u kellu jkeċċi u jċedi anki biex ma jkomplix iwieher l-inkwiet bejn ommu u missieru li kienu waslu biex jinfirdu. Lil-ħabib tiegħu kitiblu min jgħix mingħajr il-fidi, mingħajr patrimonju x'jiddefendi, mingħajr ġlieda favur is-sewwa, dan mhux jgħix ikun imma jeżisti. Aħna mhux neżistu rridu imma ngħixu. Fih kien hemm majn ta' saħħa u ferħ, jiġifieri kellu id-dawl ta' Alla. Kien tassew żagħżugħ mistiku tas-sena 2000. Fuq ġwejna kbar tal-ġenerożità tiegħu kien mixi ġmielu fit-triq tiegħu lejn Alla. Kien iżur lil tant morda foqra, ħafna drabi fir-raf tad-dar, bla qatt jistaqsihom jekk il-mar tagħhom kienx jittieħed. U fi żjara minnhom Pier Giorgio ittieħed bil-polio, paraliżi, il-marda terribbli li dak iż-żmien
ma kienx hemm fejqan għaliha. Fit-30 ta' Ġunju 1925 diet l-agonija tiegħu waħdu, għax propju fl-istess ħin kien hemm ukoll agonija u qed tmut in-nanna tiegħu u kulħadd kien imdawwar magħha. Ħadd mid-dar ma kien biss issuspetta li hu kellu marda daqshekk gravi. Meta tant drabi kien jaqa' mal-art, ħadd ma kien ikun hemm biex iqajmu. Issa kien tard wisq. Saqajh bdew jiġu paralizzati. Ma setax iċaqlaqhom. Talab karta lill-oħtu u fuqha kiteb kitba bil-kemm tinqara. It-testament tiegħu tal-karità. Din hija l-injezzjoni tal-brader. Ġedduli l-policy ta' sappa billi kont insejta. Inħallas jien għaliha. L-aħħar ħsibijiet tiegħu kienu fuq il-foqra. Imbagħad waħal għajnejh fuq kwadru kbir tal-Madonna li kellu fil-kamra u ħalla din id-dinja. Fil-lejl tal-4 ta' Lulju 1925 il-koka Ester kitbet dan il-kliem fuq il-kalendarju li kellha fil-kċina. Is-seba' żventura irreparabbli. Imsejkem Pier Giorgio. Kien qaddis u Alla ridu miegħu. Mingħajr ma kienet taf, kienet qed tgħaddi l-istess ġudizzju li kellha tagħti l-Knisja 65 sena wara. Nhar il-funeral tiegħu Torino waqfet. Xmara ta' nies inġabru madwar it-tebut tiegħu. Fqar, ħaddiema, nisa jixxuttaw id-dmugħ bit-tarbija fuq dirajhom. Ħafna xtaqu jmissu ftit it-tebut tiegħu. Wieħed għama immexxi minn idejn minn tifla irnexxielu jmiss rasu mat-tebut. Rabatu ħbiebu kienu sorpriżi u staqsew. Mela min kien? Pier Giorgio. Dan qalu l-Papa Ġwanni t-tieni li żgħażagħ tal-lum u jgħidilna min kien. Biżżejjed tagħtu daqqa ta' għajn ħafifa lejn ħajtu biex tifhmu r-risposta li Pier Giorgio ta' lil Ġesu Kristu. Kienet weġiba ta' żagħżugħ modern, miftuħ għal problemi tal-kultura, tal-isports, tal-kwistjonijiet soċjali, għal valuri ġenwini tal-ħajja. Kien fl-istess ħin bniedem ta' fidi profonda, mitmuħ mill-messaġġ tal-Vanġelju, ta' karattru mill-aktar sod, koerenti, appassjonat biex jaqdi lill-aqwa, mikul bil-ħeġġa tal-karità u l-iktar simpatiku fost il-qaddisin.